Sa issa l-poplu Malti u Awċi ħareġ ma' 17 miljun euro f'taxxi biex jinkera il-vapur Nikolaus. In-nefqa ta' 15,000 euro kull jum għal aktar minn 1150 ġurnata qed isir biex passiġġieri li jridu jaqsmu bejn iż-żewġ gżejjer ikunu moqdija bir-raba vapur. Madankollu dan ir-raba vapur u ta' livell ferm aktar baxx mit-tliet vapuri tal-flotta tal-Gozo Channel li kienu mbnew ġodda u bosta jgergru mill-vapur Grieg li mhux aċċessibbli u li jitħaddem biss 4 sigħat filgħodu u 4 filgħaxija. L-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu l-GTA fil-pre-budget document tagħha ta' din is-sena qed tipproponi li jinbena vapur ġdid propju biex jieħu post in-Nikolaus. Net News prova jagħmel kuntatt ma' Joe Cordina, chairman tal-Gozo Channel, biex nistaqsuh kemm se jdum jinkera l-vapur Grieg u jekk hemmx pjan konkret biex jinbena ir-raba vapur. Madankollu sa issa ma rċevejna l-ebda tweġiba. In-Nikolaus beda jopera f'Ġunju ta' 3 snin ilu u kellu jkun qed jintuża biss għal 6 xhur. Imma xarejn wara f'Awwissu il-Ministru Tgħawdex ta' dakinhar Justin Caruana dawret id-diska u qalet li l-vapur issa kien daħal biex jibqa'. Intant f'Settembru li għadda waqt attività tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru Robert Abela kien qal li beda l-proċess biex jiġi esplorat ir-raba vapur li jkun aqwa. Madankollu jekk wieħed ifittex din il-weda fil-manifest elettorali maħruġ 5 xhur wara, din il-weda ma jsibha mkien u l-unika weda li saret fejn tidħol konnettività fil-baħar tajtek. Ser inkomplu ninvestu sabiex insaħħu dejjem aktar l-aċċessibilità bejn iż-żewġ gżejjer u l-effiċenza tas-servizz bejn Għawdex u Malta, mingħajr ma jgħid imkien kif se jseħħ dan. Meta wieħed iqis li l-vapuri l-ġodda mibnija minn Gvern Nazzjonalista bejn is-sena 2001 u 2003 swew madwar 32 miljun il-wieħed u li sa issa għan-Nikolaus vapur ferm inferjuri diġà ħallasna aktar minn 17 miljun, diffiċli wieħed jifhem għaliex ma kinitx ittieħdet deċiżjoni li jinbena raba vapur, minflok qed jibqgħu jiġu pumpjati l-miljuni f'dan il-bastiment antik. U minkejja dan, il-Gvern jibqa' jsostni li qatt ma ħela flus fix-xejn. Aħna dejjem konna bilaqal fil-mod kif nimmaneġġjaw il-fondi. Kristina Majra għal Net News.